Insellmilkom u nistedinkom għal 50 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. F'soċjetà patriarkali bħalma kienet dik tal-Antiku tal-Ġdid Testament, fejn kollox kien jiddependi fuq l-irġiel, meta r-raġel tal-familja kien jonqos, ir-Romol u l-iltiema kienu jaqgħu f'żgur sitwazzjoni ta' disperazzjoni, ta' faqar u ta' abbandun, mhux ta' bxejn illi il-liġijiet tal-Antik Testament jinsistu ħafna fuq il-kura tal-Romol u tal-iltiema. Qisu bħal donnu l-armla fl-Iskrittura issir is-simbolu tal-persuna illi fix-xejn tagħha hija mistiedna tiddependi u tafda fil-grazzja ta' Alla. Fil-kelma ta' 32 ħadd ta' matul is-sena għandna żewġ Romol, l-armla ta' Sarefta ta' Sidon illi tobdi għal-kelma tal-profeta Elija u Alla jipprovdila iż-żejt fil-kus u tqieq sakemm in-nixfa li kien hemm fuq l-art għaddiet minn fuqhom. Fiduċja fil-kelma tal-Alla. Fil-Vanġelu li sejrin nisimgħu, Ġesu jfaħħar armla f'ira illi fil-kaxxi l-kbar, fil-fatt kien hemm 13 il-kaxxa fit-tempju, fil-kaxxi l-kbar li fihom kienu jinġabru l-offerti għat-tempju titfa' żewġ muniti kważi kważi li ma jiswew xejn. U Ġesu jikkummenta illi jittefet kull ma kellha biex tgħix. Dawk iż-żewġ muniti tar-ram li ma jiswew xejn isiru sinjal ta' din l-armla illi kompletament tafda fil-providenza ta' Alla. Fil-Vanġelu Ġesu jikkuntrasta dan l-att ta' fiduċja sħiħ mal-gburija, mal-ipokresija u mal-arroganza ta' dawk illi kellhom. Gburija, ipokresija, arroganza, ġid materjali illi spiss isiru biex ingħidlek blockage biex nafdaw fil-ħniena infinita tal-Alla u fil-grazzja tiegħu biss. Il-Vanġelu huwa sejħa, l-kelma tal-Alla hija sejħa biex aħna ma nafdawx fuqna nfusna, ma nafdawx fuq il-kapaċitajiet tagħna, imma nafdaw kompletament fil-ħniena u fil-grazzja tal-Alla. Aħna fqar, il-mulej sejħinna biex bħalu nkunu umli u niddependu biss mill-imħabba tremenda li l-Missier għandu għalina. Jalla l-offerta ta' ħajjitna tkun bħal tal-armla, sħiħa. Nofru mhux biss kull ma għandna, ma fuq kollox nofru kull ma aħna. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-slim.